Matul il-lejl tal-erba' nġarrew żewġ blokkok tal-konkos li d-daħla tal-Belt Valletta biex jitpoġġew waħda fuq kull naħa tal-pontu mażdingli bħala pedament tal-istruttura li ser tinbena biex tifforma d-daħla tal-Belt kapitali. Kull blokk għandha qis ta' 6 metri b'4 metri u daw se jkunu miksija bil-ġebla Maltija tal-qawwi biex jikkumplementaw il-kumplament tal-istruttura tad-daħla tal-Belt. Bieb il-Belt huwa magħmul minn blokki, dak li għamel Renzo Piano huwa li għamel blokki kbar li jirrappreżentaw Bieb il-Belt. Li qed nagħmlu l-qafas tat-tieni blokka li tiġi fuq in-naħa l-oħra tal-bridge li għadna kif ftaħna, dak il-bridge li huwa ta' Thomas Dingli li huwa finalment sa jkun id-daħla tal-Belt. Din l-entratura ġdida tal-Belt Valletta ser tagħti dejra totalment differenti minn kif bosta ġenerazzjonijiet jiftakru id-daħla l-Belt kapitali. U għalhekk wara li jitlesta l-proġett jista' jkun li nibqgħu nsemmu Bieb il-Belt jew kif kien magħruf fi żmien il-ħakma Ingliża City Gate b'sens ta' nostalġija. Oriġinarjament Bieb il-Belt inbena fis-sena 1580 fi żmien il-Gran Mastru Verdala u kien magħruf bħala l-Porta Reale.